Il-grupp tmexxija tal-Partit Nazzjonalista jiġbor fih lill-ogħla uffiċjali tal-istess partit. U issa qed jirriżulta li fl-laqgħa ta' dan il-grupp ġimagħtejn ilu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said ta' dettalji dwar l-iskandlu ta' Għawdex. Żvelat dan il-President tal-Kumitat Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista Enfenek li għall-mistoqsijiet ta' One News qalet li d-dettalji tal-każ ma saritx tafhom mill-gazzetti. Mill-gazzetti? No, ma sirx naf mill-gazzetti, informana Chris Said fil-grupp tmexxija. Grupp tmexxija meta kienet il-laqgħa? Naħseb jiena xi ġimgħa ilu. Id-dikjarazzjoni ta' Enfenek titfa' dubji fuq dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ma' Times of Malta. Busuttil qal li sar jaf bl-email li kien irċieva Chris Said fit-28 ta' Marzu li jfisser 10 ijiem biss ilu. Fid-dawl ta' dan staqsejna dwar is-suġġett lill viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenek Adami. Għal-bidu prova jagħti jifhem li l-grupp ta' tmexxija ma ddiskutix il-kwistjoni. Għalimlu għacċara, jina ma reġiġ t-diskuti bijak xinat fil-grupp ta' tmexxija. Pero nistana, sarraħ moħħok li dak li jiġi diskuti il-grupp ta' tmexxija mux reġi diskuti bijak. Pero sarraħ moħħok li dak li jattallega inti ma seħx. Iffaċċjat bid-dikjarazzjoni ta' Enfenek dwar x'qal Chris Said, Fenek Adami dawwar diskorsu u qal li d-dettalji kienu dawk li hemm pubbliċi. Għalkemm reġa' prova jnissel dubju dwar il-laqgħa. Lega dal-għodu Enfenek qalt li fil-grupp tmexxija Chris Said tom dettalji dwar il-każ ta' Għawdex. Tista' forsi inti tini. Dak kollu li hemm pubbliku diġà f'dak li għallu xaqsam ma' dan il-każ, dak li qal Chris Said fil-pubbliku huwa dak li ġi diskuss fil-grupp ta' tmexxija. Għal darb'oħra Beppe Fenek Adami ddefenda lil Chris Said li b'email dwar xogħol għal voti f'Għawdex iddeċida li ma jagħmel xejn. Allura Chris Said aġixxa korrettament. Min-naħa tagħha Enfenek għażlet li tfarfar minn fuq spallita din il-kwistjoni. Taqbilx ma l-attitudni tiegħu? Le, jiena naqbilx jew ma naqbilx is not the point. The point is li għandek tmur fuq Chris Said u saqsi lilu. Meta kienet qed twieġeb mistoqsijiet dwar il-każ, Enfenek deret konfuża għal diversi drabi. Tkellimt ma' Giovanna De Bono l-Edward dan il-każ. Jiena illi ma nkellem il-Giovanna De Bono naħseb jiena minn rajta xi 3 ġimgħat ilu u assolutament rajta qabel ma feġ dal-każ u ma tkellim. Ma tgħidu kemm feġ dan il-każ imma le. Ma jiena mhux meta feġ dal-każ mindu sirt naf jiena. Fil-waqt li mill-Partit Nazzjonalista baqgħu joħorġu qadd ta' dikjarazzjonijiet konfliġġenti u li qed jikxfu tgerfix dwar dan l-iskandlu, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed jibqa' ma jiffaċċjax il-midja. Nhar it-tnejn reġa' ma kellu ebda attività fejn stajna nistaqsu l-mistoqsijiet.